Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-President ta' Malta George Vella inawgura wirja bl-isem Il-Malti, il-mixja sal-għarfien uffiċjali, wirja li qed issir kollaborazzjoni bejn il-Heritage Malta u l-Akkademja tal-Malti fil-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija fil-Belt Valletta. Imqasma fuq 10 temi il-wirja tkopri l-istorja tal-ilsien Malti mill-eruq semitiċi tiegħu sakemm fl-1964 ġie ddikjarat bħala l-ilsien nazzjonali ta' Malta u fl-2004 bħala wieħed mill-ilsna uffiċjali tal-Unjoni Ewropea. Permezz ta' dokumenti, kodba u tabelli bit-tarif, il-wirja tlaqqa lill-pubbliku fost l-oħrajn mal-kantilena ta' Pietro Caxaro, il-pritki bil-Malti ta' Ignazio Saverio Mifsud, il-kitbiet ta' Ġus de Soldanis u Vassalli, l-unika ħarġa tal-gazzetta L-Arlekin bil-Malti f'Diċembru tal-1838, il-kwistjoni tal-lingwa, it-twaqqif tal-għaqda tal-kittiba tal-Malti kif ukoll xogħlijiet monumentali, pat traduzzjoni tal-Bibja minn Pietru Paul Sajdon u d-dizzjonarju ta' Giuse Aquilina. Waqt l-inaugurazzjoni, il-President Vella ilmenta li l-użu tal-Malti fostna qed jonqos u li l-Malti qed jiddakkar aktar minn qabel minn elementi tal-lingwa Ingliża. Għal ukoll li l-Malti qed jintilef bil-mod il-mod fost l-eluf ta' Maltin illi jgħixu barra minn Malta. L-mixja biex il-sinna jibqa' ħaj għada għaddejja u trid tibqa' għaddejja. Is-sodisfazzjon li nieħdu meta insegwu l-mixja tal-Malti sal-għarfien tiegħu bħala l-sin nazzjonali tar-Repubblika ta' Malta u bħala l-sin uffiċjali ta' pajjiżna fl-Unjoni Ewropea jisfa fix-xejn jekk aħna il-werrieta ta' dat-teżor inwarbuh jew war imbarruh minn ħajjitna u l-ħajja tagħna ta' kuljum. Tkellmu wkoll waqt l-inaugurazzjoni il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici, iċ-Chairman tal-Heritage Malta Mario Kutajjar u s-Segretarju tal-Akkademja tal-Malti Joseph Borg.